B'investiment ta' 7 miljun u nofs euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej sar xogħol ta' titjib sostanzjali fl-impjant ta' Sant'Antnejn li jintuża għat-trattament ta' drenaġġ u jinsab fin-nofsinhar ta' pajjiżna. B'dan issa jista' jitratta 6 metru kubu iktar ta' drenaġġ fis-siegħa waqt li qed juża inqas enerġija permezz ta' teknoloġija innovattiva. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli waqt żjara fuq il-post. Dan il-proġett kien jinvolvi wkoll l-installazzjoni ta' pajpijiet ġodda permezz ta' microtunnel minn Barkat sa' Sant'Antnejn li jippermettu it-trasferiment aktar effiċjenti ta' drenaġġ lejn l-impjant u r-ritorn ta' ilma trattat. L-impjant Fitilajn issa qed jintuża wkoll għal pretrattament tal-iskart tal-bejjem u dan qed jgħin biex titnaqqas it-tabija fuq il-faċilitajiet urbani ta' drenaġġ kif ukoll jagħti spinta lil produzzjoni ta' new water għat-tisqija. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Kalċilja enfasizza li dan it-titjib jimmarka kisba importanti fil-missjoni biex il-korporazzjoni ittejjeb is-servizzi tagħha. Qed niżguraw li nkunu iktar effiċenti u nitrattaw id-drenaġġ bl-iktar mod effiċenti possibbli. Investiment li huwa li jagħmel jifforma parti minn numru ta' investimenti marbutin mal-National Investment Plan tal-Korporazzjoni li jinvolvu proġetti ta' ċirka 310 miljun euro għal 10 snin li ġejjin. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan it-titjib huwa pass kruċjali fl-impenn ta' pajjiżna għall-iżvilupp sostenibbli. Fil-fatt l-investiment tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għaddej b'ritmu tajjeb ħafna għaliex qegħdin inkomplu naħdmu biex inkomplu nsaħħu l-infrastruttura sew tal-ilma u anki ta' drenaġġ f'pajjiżna. U l-investiment li qegħdin nitkellmu dwaru illum ifisser li qegħdin nippreparaw biex nilqgħu għal domanda ikbar b'mod partikolari fil-futur. Sew fejn jidħol id-drenaġġ u anki permezz ta' żieda fil-kapaċità ta' new water li naf kemm huwa nfittax mill-bdiewa.